Fit-2 ta' Ottubru il-Papa innomina lill-Isqof Mario Grech bħala pro-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet. Is-Sinodu tal-Isfijiet huma laqgħat importanti ta' rappreżentanti tal-Isfijiet kollha Kattoliċi tad-dinja li jiltaqgħu Ruma mal-Papa u jiddiskutu temi importanti. Biex niftehmu l-aħħar sinodu li kellna kien dwar iż-żgħażagħ, qabel kien hemm sinodu importanti dwar il-familja, f'Ottubru tal-2019 se jkun hemm sinodu speċjali fuq l-Amazonja, reġjun importanti tad-dinja. L-Isqof Mario huwa msejjaħ biex ikun kollaboratur viċin tal-Qdusija tiegħu il-Papa. Aħna nsellmulu wara li jagħmel iżjed minn 13-il sena Isqof ta' Għawdex, nirringrazzjaw anke tal-ħidma tiegħu fuq il-Konferenza Episkopali Maltija u nieħdu l-opportunità mhux biss biex nifirħu lilu u lill-familja tiegħu, nitolbu għalihom, imma wkoll nawguraw li il-proċess li issa jrid jibda biex id-Djoċeżi ta' Għawdex ikollha Isqof ġdid jiġi akkumpanjat bis-sapport u t-talb ta' kulħadd. Nitolbu biex il-Qdusija tiegħu il-Papa ikun mejjum mill-Ispiritu Qaddis tal-Mulej u jagħżel raj ġdid għad-Djoċeżi Għażiża ta' Għawdex. Monsinjur Grech jibqa' jgħin u imexxi id-Djoċeżi ta' Għawdex bħala amministratur apostoliku u fl-istess ħin jibda l-ħidma tiegħu Ruma biex ikun kollaboratur viċin tal-Qdusija tiegħu il-Papa.